It-tlieta filgħaxija, il-Prim Ministru Robert Abela għamel stqarrija ministerjali dwar il-Kunsill Ewropew virtwali li sar il-ħamis filgħaxija fejn il-mexxejja Ewropej iddiskutew il-pandemija. Il-Prim Ministru qal li fil-jum ta' Tnejn waslet konsenja oħra tal-fuq minn 14,000 doża tal-vaċċina kontra l-COVID-19 tad-ditta Pfizer, filwaqt li ttieħdet deċiżjoni waqt laqgħa tal-Kabinett sabiex jiġu investiti €2 miljun sabiex jinxtraw 80,000 doża oħra mill-kumpanija Moderna. Nixtieq nagħmel parentesi żgħira biex infakkar żewġ żviluppi pożittivi oħra li kellna l-bieraħ. L-ewwel il-wasla ta' 14,040 doża tal-vaċċin tad-ditta Pfizer. U t-tieni deċiżjoni meħuda fil-Kabinett tal-bieraħ stess li ninvestu madwar €2 miljun oħra biex nixtru 80,000 doża tal-vaċċin tad-ditta Moderna. Il-Prim Ministru rimarka li l-Oppożizzjoni kienet talbet għall-lockdown u llum kulħadd jaf x'qed jiġri f'pajjiżi oħra fosthom l-Olanda fejn għaddejja vjolenza u rebellioni min nies. Saħaq li l-Gvern Malti kien wieħed deċiżiv li ħadd deċiżjonijiet meħtieġa fi żmien opportun u anki wieżen lil familji u negozji. Is-suċċess ta' dan il-Gvern fil-kontroll tal-pandemija kien għaliex kien Gvern deċiżiv li malli faqqet il-pandemija fis-7 ta' Marzu li għadda ħadna l-iktar deċiżjonijiet ibsin. Għalaqna l-ajruport, ftit tal-jum wara għalaqna l-iskejjel, għalaqna dakinhar hekk kien meħtieġ. Illum huma meħtieġa deċiżjonijiet differenti. Wara li ħadna d-deċiżjonijiet f'Marzu, immedjatament bdejna bl-ewwel pakkett finanzjarju, it-tieni pakkett morna l-Ġunju nidejna pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ta' €900 miljun, Sur President. €900 miljun. Intervjena wkoll id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn li spjega li pajjiżna qiegħed jaħdem sabiex in-numru ta' dożi mingħand Moderna jiżdied b'170,000 oħra biex sal-aħħar tas-sena ikollna biżżejjed dożi biex jitlaqqa mill-poplu kollu, anki jekk il-vaċċin ta' AstraZeneca ma jkunx approvat mill-Kummissjoni Ewropea. Chris Fearn ħabbar ukoll li mill-ġimgħa d-dieħla ser jirdoppjaw l-isforzi għall-ittestjar tal-varjant tal-virus. Mill-ġimgħa d-dieħla ħankunu qegħdin nirdoppjaw il-numru ta' sequencing li nagħmlu kull ġimgħa biex mhux biss dawk il-passiġġieri kollha pożittivi li jiġu mill-Ingilterra nkunu qed nittestjawhom, imma qed nkunu qed nittestjaw firxa wiesa' tal-popolazzjoni Malti Wawċi biex jekk ikun hemm xi forma ta' varjant ġewwa pajjiżna naqbdu minn qabel. Intant il-Prim Ministru semma wkoll is-suġġett tal-immigrazzjoni fejn qal li Malta komplet taħdem biex din il-materja tkun fuq l-aġenda tal-laqgħa li jmiss tal-mexxejja Ewropej. Dwar żbarki differenti tal-immigranti fl-Italja fosthom fil-Port Awgusta, il-Prim Ministru Robert Abela kien ċar u tenna l-pożizzjoni ta' Malta, dik li ma nistgħux naċċettaw id-dħul ta' iżjed immigranti għaliex pajjiżna diġà refa' piż proporzjonat. Il-pożizzjoni tagħna kienet waħda ċara li aħna ma konniex lesti li naċċettaw li jidħlu immigranti f'pajjiżna u fil-fatt hekk ġara. Għaldaqstant, fal-fema tagħna ma kien hemm ebda diffikultà x'tiġi diskussa l-pożizzjoni tagħna għamilniha ċara daqskemm hija ċara il-pożizzjoni tal-Oppożizzjoni li Malta mhijiex full-up. Aħna għamilna pożizzjoni minn dejjem li Malta ma tiflaħx iżjed peace minn dak li diġà refet fis-snin li għaddew, il-peace li jerfajna huwa wieħed sproporzjonat. Il-Prim Ministru saħaq li fġieħ l-interess nazzjonali Malta għandha jkollha pożizzjoni waħda komuni bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni dwar l-immigrazzjoni. Aħna għandu jkollna pożizzjoni nazzjonali komuni li dan il-pajjiż xkejken ma jiflaħx iżjed pis ta' immigrazzjoni u għandkom tappoġġjaw il-pożizzjoni tagħna illi iva nirreżistu kull dajsa illi tipprova tidħol f'pajjiżna u aħna nkunu tal-fema li m'għandix tidħol għandkom tkunu magħna. Flok tmorru tappoġġjaw Onorevoli Joe Ellis, flok tmur tappoġġja inti li u tiffirma dokumenti biex li l-brigadieru s-soldati titfana l-ħabs.